Nifhem illum il-ħidma li hemm bżonn leħni saħħaħt f'dak li hemm int kont sħaħt. Komplejt bisħieħ mixi bis-saħħa l-qudiem wasalt fejn xtaqt fuq l-ostakli jirbaħt. Fil-ħin tal-prova jiena ħaddit ċans biex forsi nagħmel xi avvanz. Ma kienx ta' xejn qegħdin jixdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmuħ kontu rejt ħassejt f'tirruħ. Ma kienx ta' xejn fl-aħħar kont taraf tal-fejn għax min kull pass tallimt u din id-dinja fimt. Kuraġġ fittixt fija nnifsi jemmilt li rid wettaqt u maqtajt qalbi qatt. Sorpriż illum li l-aħjar triq għażilt sibt li nixtieq minn ħajti warrabt kull diq. Fil-ħin tal-prova jiena ħaddit ċans biex forsi nagħmel xi avvanz. Ma kienx ta' xejn qegħdin jixdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmuħ kontu rejt ħassejt f'tirruħ. Ma kienx ta' xejn fl-aħħar kont taraf tal-fejn għax min kull pass tallimt u din id-dinja fimt. Id-bissima feġġet ma kull odwa li sebħet. Ma kienx ta' xejn, ma kienx ta' xejn qegħdin jixdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmuħ kontu rejt ħassejt dirruħ. Le ma kienx ta' xejn fl-aħħar kont taraf tal-fejn għax min kull pass tallimt u din id-dinja fimt. Grazie.